Illum se naraw il-bufula tal-qasab. Din hija speċi ta' sfurżieri tal-passa li bħalissa jkunu għaddejjin minn Malta fi triqithom biex jaqattaw ix-xitwa fl-Afrika tropikali. Huma safar bdejra sempliċi, ħafna mir-rix kannelli fl-aħdar minn fuq fil-waqt li huma ftit iktar ċari minn taħt. Għandhom rashom pjuttost ċatta u munqarhom tawwali. Qattaw ħafna mill-ħin mistoħbin ifittxu l-ikel qalb il-veġetazzjoni folta u ma tantx narawhom fil-miftuħ. Kif jixed isimhom, iħobbu l-iktar abitat fejn hemm il-qasab u l-ilma. Dan l-abitat mhux komuni Malta u jinstab biss fi ftit widien f'xi għadajjar fir-raba u fir-riservi tas-Salina, is-Simar u l-Għadira. Ftit pari minnhom qattaw is-sajf postijiet fejn l-ilma jibqa' s-sena kollha u jbejtu hawn. Però peress li dan l-abitat huwa skars, il-popolazzjoni mhux kbira. Il-bejta jibnuha f'xi biċċa qasab folta, meħjuta mal-qasab stess. Il-friħ jitimgħuhom ħafna insetti żgħar li jsibu fil-viċinanzi. Waqt li jkun qed ibejjed ir-raġel nisimgħu Janja ma taqtax minn ġol qasab. L-anja tiegħu hija waħda varjata ħafna u tinkludi ħafna biċċiet minn sejjes ta' safar oħra li jisma' fil-madwar. Il-bufula prima hija speċi li tixbaħha, iżda hija akbar minnha sew u tippreferi l-qasba l-kbira. Hawnhekk qed narawhom flimkien. F'Malta għandna speċi differenti ta' qasab, fosthom qasbet ir-rieħ li hija rqieqa u tiddependi fuq preżenza tal-ilma ħelu u l-qasba l-kbira li hija eħxen u iktar resistenti għan-nixfa. Għalkemm mhix indiġena l-qasba l-kbira ilha f'Malta ħafna snin u toħloq abitat folt importanti biex jistrieħu għasafar bħal badan fil-waqt li jbejtu fiha wkoll speċi bħal gallozz iswed. Għalhekk wieħed irid jaħsibha darbtejn u jara l-konsegwenzi qabel jaqbad u jqaċċat minnha.